Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ferħet lil Dr. Robert Abela wara li nħatar uffiċjalment fil-kariga ta' Prim Ministru ta' Malta. Konvinta li taħt it-tmexxija tiegħek il-Gvern Malti se jkompli jikkontribwixxi b'mod kostruttiv għall-Ewropa iżjed b'saħħitha u maquda, saħqet von der Leyen fuq Twitter. Fittra li batet lil Prim Ministru ta' Malta, il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li tinsab fiduċjuża li flimkien ma' tmexxija ta' Malta tista' tindirizza sfidi komuni. Von der Leyen qalet li Dr. Abela huwa impenjata għal proġett Ewropew li fih Malta taqdi rwol importanti. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalqet littra billi awgurat lil Dr. Abela fil-ħidma tiegħu u saħqet li tħares il quddiem biex tiltaqa' miegħu dalwaqt. Ma' von der Leyen ingħaqad il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel li fil-waqt li awgura lil Dr. Abela laqad determinazzjoni tal-Prim Ministru Malti li jsaħħaħ is-saltna ta' dritt u jaħdem għall-għaqda. Anke l-Kanċellier Ġermaniż Angela Merkel ferħet lil Prim Ministru ġdid ta' Malta Dr. Robert Abela. Fittra ppubblikata mid-Dipartiment tal-Informazzjoni tal-Gvern Federali, Merkel ferħet lil Dr. Abela wara l-ħal ġurament tal-ħatra bħala il-Prim Ministru ta' Malta. Il-Kanċellier tal-Ġermanja qalet li ż-żewġ pajjiżi għandhom relazzjoni ta' ħbiberija ma' xulxin u qiegħda tħares il quddiem li tkompli tkattara l-kooperazzjoni attiva għal benefiċċju tal-poplu Malti, Ġermaniż u Ewropew. Intant anke pajjiżi mhux mill-Unjoni Ewropea awguraw lil Prim Ministru Malti Robert Abela. Fit-tweet il-Prim Ministru Ukren Oleksiy Honarchuk feraħ lil Dr. Abela u awgura li t-terminu tal-Prim Ministru Robert Abela iġib suċċess lil pajjiżna. Il-Prim Ministru Ukren qal li ħares il quddiem biex jinfetħu opportunitajiet ġodda f'kooperazzjoni bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi u saħaq li flimkien mal-Prim Ministru Abela jistgħu jinkisbu aktar riżultati pożittivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.